Fis-26 ta' Jannar il-Prim Ministru Lorenz Gonzi telef il-maġġoranza parlamentari meta d-deputat Franco De Bono astjena vvot ta' sfiduċja fil-Gvern. Minn dakinhar sal-lum il-Parlament ma ħax iktar voti. Il-ġimgħa li għaddiet imbagħad il-Gvern iddeċieda mingħajr konsultazzjoni mal-Oppożizzjoni Laburista li jwaqqaf il-Parlament għal 4 ġimgħat minħabba l-vaganzi tal-festi tal-Għid. F'kummenti mal-gazzetta elettronika timesofmalta.com, Franco De Bono jgħid li jekk il-Partit Nazzjonalista għażel li jibda dejb kampanja elettorali ta' klijenteliżmu sfrenat anki jekk qed jipprova jaħbidan, għandu jibqa' lura milli jieħu deċiżjonijiet maġġuri u jieqaf milli jidħol għal ċerti impenji. De Bono kommenta wkoll dwar id-dikjarazzjoni tal-eks Ministru tas-Saħħa Luis Degwara illi kien hemm ordnijiet minn fuq nett biex lejlit l-aħħar elezzjoni ġenerali jkun iffirmat il-ftehim mat-tobba anke jekk huwa bħala Ministru tas-Saħħa u d-Diviżjoni tas-Saħħa ma kinux jaqblu. Franco De Bono qal li din id-dikjarazzjoni tikkonferma dak li ilu jgħid huwa li pajjiżna huwa mmexxi minn gvern tal-ftit bil-Parlament, il-membri parlamentari u wħud mill-Ministri fuq naħa u l-Prim Ministru Lorenz Gonzi, dawk ta' madwaru, il-konsulenti tiegħu u ministri oħra fuq in-naħa l-oħra. Franco De Bono tkellem ukoll dwar it-tnaqqis ta' 40 miljun euro fl-ispiża tal-Gvern. Qal li dwar dan it-tnaqqis li jrid l-approvazzjoni tal-Parlament, il-Grupp Parlamentar Nazzjonalista qatt ma tlaqqa. Raġa saħaq li l-Ministri kollha jridu jerfgħu ir-responsabilità ta' emilhom irrilevanti minn dak li sejjaħ ir-rabtiet familjari tagħhom. Mistoqsi minn timesofmalta.com dwar rapporti fuq il-kandidatura ta' Herman Schiavone fuq il-5 Distrett, Franco De Bono ma rridx jikkummenta. Fil-jiem li għaddew, rapporti fuq il-mezzi tax-xandir qalu li l-Partit Nazzjonalista ma kienx approva il-kandidatura ta' Schiavone u dan fi sforz biex Franco De Bono jirattab il-pożizzjoni tiegħu. Huwa mifhum li Herman Schiavone iżda għadu qed jinsisti li l-kandidatura tiegħu tkun aċċettata.